Sewwieqa tal-muturi membri ta' klabs bbażati f'Malta ċelebraw il-50 sena ta' Malta Repubblika b'mawra fil-Palazz ta' Sant'Anton u dawra ma' Malta fil-kumpanija tal-leġenda tal-MotoGP, Giacomo Agostini. 15 darba champion tad-dinja tal-MotoGP, 18 darba champion tal-Italja, 10 darbit champion tat-TT, waqaf u għamel sentini suq il-Formula 1. Ma' TVM News, Agostini qal huwa kburi li qiegħed Malta għal din l-okkażjoni. Very happy to be here and a lot of people and molto calorosi. Tkellimna ma' sewwieqa tal-muturi li qalu ċelebraw l-okkażjoni għaliex huma kburini huma Maltin. U fl-istess waqt għandhom karattru altruist u jħobbu jgħinu lil dawk ta' madwarhom. Ipenġuna bħala bikers, gangs, ma irridu nagħtu l-perspettiva li aħna bikers bħal ħaddieħor li dejjem ngħinu lin-nies li jkunu fil-bżonn. Hawnhekk hawn ħafna clubs, illum inqadna ħafna clubs. Natura tal-bikers fil-fatt li ngħinu. U hemmhekk fuq il-mutur inti ssib lilek innifsek. Nita aħna nħobbu ngħinu. Kull attività ta' benefiċenza li jkun hemm dejjem isibna. Is-sewwieqa tal-muturi iltaqgħu mal-President Miriam Spiteri de Bono fil-bitħa tal-Palazz ta' Sant'Anton u mbagħad irħewla għal dawra frotta li ħadithom lejn l-isbaħ partijiet ta' Malta. L-attività ntemmet il-belt b'kunċert rock minn Family 3 and Friends u Drakkart.